Ma spiteri Lucas Band. Dawk għajnejk intelligenti nista' naqra l-messaġġ li jurini kemm hu ħelu d-destin. Espressjoni ta' mument li teħodni mal-kurrent inħossni aktar skur mill-futur. Idejk f'idejja inħares f'għajnejn ħenin. Kif is-sema il-qawsalla Diselena u tamid biex iżid mal-armonija tal-ħolqien. Inti mħabdek titfa' dawn inħoss moħħi ġa' mixawl u qalbi tfura li naħseb fih. Nagħmlu ħajjitna u nibnu tamidna fl-imkien għal dejjem fl-imkien. Tkellimni xejn u għajni lili ma tafniex jekk xi ġurnata ma ssibniex leqali lejn. U bl-onestà nistqalli ħajti ddedikajt u mill-kuxjenza dejjem smajt arani ħdejk. Għax qed iż-żomna maqudi is-simpatija illi għandna għal xulxin lini. Kif ix-xmarat kaskar magħha kull ma jiġi tul it-triq biex tinħoloq ħajja ġdida qatt mutar. Indawartni dawra kont naf li inmadniex li kont inħossni aktar żgur mill-futur. Tsejtni bil-benna u inħossni fil-ġenna tal-art, fil-ġenna tal-art. Tkellimni xejn u għajti lili ma tafniex jekk xi ġurnata ma ssibniex leqali lejn. U bl-onestà nistqalli ħajti ddedikajt u mill-kuxjenza dejjem smajt arani ħdejk. Għax qed iż-żomna maqudi is-simpatija illi għandna għal xulxin.